L-eks Prim Ministru Lawrence Gonzi qal li ma kienx hemm ħtieġa li fi frar 2013 jinforma lil kabinet bil-fatt li hu kellu korrispondenza ma' Keti Farrugia. Dan qabel ma l-istess kabinet jiddeċida dwar proklama lil żewġa George Farrugia, negozjant protagonist fl-iskandlu taż-żejt. Din id-dikjarazzjoni Lawrence Gonzi għamilha meta l-darb'oħra reġa' tela jixed quddiem il-Kumitat għal Kontijiet Pubbliċi. Il-fatt jekk Keti Farrugia kienieċ involuta jew f'dal proċess, għal-kabinet ma kienieċ rilevanti xejn. Lawrence Gonzi ddefenda kemm il-darba l-proklama li ngħatat lil George Farrugia, anke jekk kien hemm investigaturi li fl-aħħar ġimgħat stqarrew li George Farrugia ftit li xejn seta' kellu impatt fuq il-każi li diġà hemm il-qorti, Lawrence Gonzi baqa' jsostni mod ieħor. Fl-aħħar sigħat irriżulta li meta l-kabinet iddeċida dwar il-proklama kien hemm ta' ministri neqsin. Lawrence Gonzi qal li ma jiftakarx min kienu. Jien jekk kienx preżenti il-Ministru Tonio Fenek u l-gazzetti semmew ukoll il-Ministru Dolores Cristina, ma niftakarx jekk kienux preżenti. Nistoqsi jekk setax ikun li Tonio Fenek ma attendix għall-laqgħa fejn ittieħdet id-deċiżjoni dwar il-proklama għax kienu kellmuh il-Pulizija, Gonzi qal li din hija premessa żbaljata u invenzjoni. Gonzi qal li ma jiftakarx lanqas jekk kienx hemm ministri oħra assenti għal dik il-laqgħa, iżda qal li hu ċert li ħadd mill-kabinett ma wera riservi fuq il-ħruġ tal-proklama. Il-proklama ddefendewha wkoll id-deputati tal-Gvern bid-deputati Jason Azzopardi u Beppe Fenek Adami jagħmlu allegazzjonijiet serji. Najdon ma, għax jien assumi responsabilità ta' kliemi. Jina għamilt kumment Iva li l-gvern jrid li proklama tkun irtirata biex ċertu nies ikunu liberati mi qorti. Iva. Ek trid inti. Hawn il-Ministru Owen Bonnici wieġeb ton sod u qal li ħadd m'għandu interess ineħħi l-proklama, iżdija l-proklama stess li tajt li din ma tibqax valida jekk George Farrugia ma jgħidx il-verità.